Elizabeta Fdala ta' 37 sena hija l-mara li t-tnejn li għadda tilfet ħajjitha fl-inċident traġiku li ħalla żewġ persuni mejta u aktar minn 50 oħra midruba fiż-żurrieq. Rapporti fil-medja Bulgara ikkwotaw lil kuġina tal-vittma tirrakkonta kif dakinhar tal-inċident Fdala kellha terġa' taqbad l-ajruplan biex tmur lura pajjiżha. Madankollu sostniet li dan il-vjaġġ qatt ma seħħ wara li kuġinta mietet fuq id-double decker li laqtet sokk ta' siġra fiż-żurrieq. Hija żiedet tgħid li x-xemx u l-baħar ta' pajjiżna niżlu qasel ma' Elizabeta tant li ftit jiem qabel l-inċident stqarret li kienet qed tikkunsidra li tirreloka n-negozju tagħha f'Malta. Eli, kif kienet magħrufa ma' sħaba, kienet attivista fuq l-ugwaljanza bejn is-sessi b'kampanja artistika u edukattiva bl-isem ta' Women 21. Lura fl-2015, f'intervista li tat lill-magażin Katalan, qalet kif meta waslet Spanja ma kellha l-ebda esperjenza ta' xogħol u lanqas esperjenza akkademika waqt li kellha xewqa li tkompli titgħallem u tiskopri. Elizabeta gradwat fit-turiżmu fl-Università ta' Barcellona u ħadmet bħala intraprenditriċi, life coach u għalmet l-Ingliż lil mijiet ta' studenti. Petja Russeva, ħabiba ta' Elizabeta, saħqet kif hija baqgħet maħsuda bl-aħbar tal-mewt tagħha u li qrabata irridu jkunu jafu verament x'ġara fl-inċident tat-tnejn u li ssir ġustizzja. Stqarret li qrabata għadhom ma fehmux id-dinamika tal-inċident, iżda se jistennew ir-riżultat tal-inkjesta li għandhom jistabbilixxu x'wassal għal din id-disgrazzja. Hija temmet tgħid li Elizabeta kienet mara mimlija ħajja u tferraħ lil kulħadd bit-tbissima li kienet dejjem iġġor fuq fomma.